nilqgħu fostna l-ewwel nett u nirringrazzjaw li aċċetta l-istedina il-Monsinjur Arċisqof Emeritus ta' Tirana u Durres l-Albanija, Monsinjur George Frendo, li aċċetta f'qasir żmien li jiġi u jinawguranna din il-wirja. Din il-wirja tal-għaqda tagħna li qed tfakkar l-40 anniversarju. Propju fl-okkażjoni tal-40 anniversarju nistgħu ngħidu li huwa l-ewwel anniversarju għall-għaqda li fih m'għandniex magħna it-tlet fundaturi tal-għaqda. Għax it-tlet fundaturi tal-għaqda, Rafael Mikallef, Tony Terribile u Paolo Piscopo, issa kollha marru jgawdu l-Alla. Daqshekk baqgħu magħna jirsistu biex dan id-delizzju jkomplu jixteret. L-aħħar wieħed fosthom, Paolo Piscopo li ħallina. Allura nistgħu ngħidu li feruq l-40 sena issa tila ġenerazzjoni oħra ta' nies dilettanti, għax naturalment dawk il-membri li kitbu 40 sena ilu, ħafna minnhom issa m'għadhomx magħna. Nirringrazzja lil daw il-membri ġodda, partikolarment lil dawk tal-kumitat li minn sena l-oħra jgħinu biex il-ħidma tagħna tal-għaqda tkun tista' tibqa' mixja l quddiem. Ma ninsewx li aħna id-delizzju tagħna mhuwiex l-iskoff fih innifsu, imma huwa mezz. Ma jistax ikollok mudell ta' knisja, statwa jew xi ħaġa tal-arti sagra u din ma tresqekx lejn Alla. Dun George Preka San George kien jgħid li kull ħaġa qaddisa tista' tqarbek lejn Alla. U aħna nibdew bl-istatwi bil-modelli tal-knejjes biex niftakru dejjem li hemm xi ħadd qed joħsibna l-ħin kollu. Ġifieri dan irid tkun mezz ta' apostolat, mhux biss biex aħna ikollna passatemp bħal huma passatempi oħra, imma Rafael Mikallef kien iħobb jgħid li dan huwa passatemp b'missjoni. Missjoni li rridu nresqu oħrajn lejn il-Knisja. Il-mudell tal-Knisja irid iressaqna lejn il-Knisja veru. U dak li kien jgħid Rafael għandna nibqgħu nożżuh u nippruvaw dejjem nagħmlu l-almu tagħna biex nilquh. Nirringrazzja lill-esebituri li sena wara l-oħra iġibulna l-esebiti tagħhom. Għal-bidu nibdew naħsbu li mhux se jkollna daqstant esebiti u nibdew naħsbu li l-membri qed jaqtaw qalbhom, imma mbagħad tiskanta li ma jkollniex dejjem fejn inpoġġu, dejjem irridu naraw kif indefsu l-affarijiet. Noħdu pjaċir ukoll li issa l-membri mhumiex dawk il-membri li kienu jiġu qabel mill-Belt, mill-Kottonera, mill-Raħaġdik, imissa għandna membri tista' tgħid minn Malta kollha. Imxerdin ma' Malta kollha, ġifieri għandna mill-Mosta, min-Naxxal, miż-Żurrieq u tu pjaċir li daw jagħmlu sagrifiċċju u jġibu l-esebit, għax biex iġib l-esebit trid is-sagrifiċċju speċjalment ġol-Belt. Aħna l-wirja bqajna nagħmluha ġol-Belt għax hija post ċentrali. Nirringrazzja lis-Sindku għaw preżenti li għal sena oħra reġa' oġbu jislifna din is-sala f'post ċentrali fil-Belt. Il-Belt ma tantx hawn fejn tagħmel wirjiet. U għala din il-post sibni aħna ngħidu bil-Malti sombor għalina adattat ferm. Naturalment, inħeġġeġ lilkom ukoll biex tagħmlu kemm jista' jkun avvertenza li tafżaw din il-wirja biex il-kelma tiġri ħalli din il-wirja tkun qed tilħaq ukoll il-missjoni tagħha li tħeġġeġ oħrajn f'dan id-delizzju. Issa nistieden li s-Sindku biex jgħidilna kemmtejn tal-okkażjoni. Żewġ kelmiet żgħar tal-okkażjoni, l-ewwel qed grazzi tal-li qegħdin hawn. Nirringrazzja wkoll lil-għaqda dilettanti modelli tal-knejjes u proset ukoll u nifirħilkom għall-40 sena anniversarju propju mitwaqqif tagħhom. Kif għattajjeb inti hawnhekk il-Kunsill Lokali, is-sala tal-Kunsill Lokali li qegħdin insejħula is-sala tan-nies għaliex din hija miftuħa biex ikunu jistgħu hawnhekk jużawha ir-residenti, il-komunità, għaqdiet bħalkom u jeżibixxu
il-talent tagħkom li qed naraw tajjeb hawnhekk. Nilqakom hawnhekk fostna u ngħidilkom illi dejjem sessibuna ta' spalla magħkom biex ittellaw dan ix-xogħol tant sabiħ u ta' sagrifiċċju u tant determinazzjoni. Grazzi. Grazzi ħafna, nirringrazzja. Għandna magħna wkoll is-Sur Charles Coleiro, bniedem li għalkemm għandu eta veneranda baqa' jirsisti ħafna biex mhux biss id-delizzu tagħna imma it-tradizzjoni kollha li għandhom x'jaqsmu Malta jimxu l quddiem. U nixtiequ jagħmel kentejn ukoll qabel Monsignor Arċisqof jgħidilna l-messaġġ tiegħu. Nek nibdu ma nispiċċax mhux kelma tittajt. U l-kelma prosit hija kelma vaga. Illa li tant sar xogħol u tant qajjimna memorji ta' meta konna żgħar. Iġbarna kollha flimkien ma biex promozzjoni qawwija biex nożu dak li għandna. Meta kon żgħar. Muħdem jew dem fuq tradizzjoni tagħna, dak għamlu l-bil taw. Kienu żewġ ħwienet li bjew il-vari. Waħda Bethlehem Bazar tal-Amerikanti. U l-oħra għaddu bil-Ġeżwiti Pompej Bazar. U jintu għallu għafkwid biex nixxiri til-flus biex nixxiri l-vari. Għajna għafkwid, 18 bjaj jgħek il-vari. U naċar, ġimar il-vari bjaj. Pero jom il-ġurnata, namur l-ura fil-żmien u nara kif permess tal-għada. Għalġajna għanna memorja dwar ta' dawk li kienu jħobbu tradizzjoni tagħna, reliġjużi, tradizzjonali u nazzjonali. Jgħalli xaħna l-itfall tal-lum qed indarhom ħafna affarijiet minn barra dak li konna nħossu meta konna żgħar. Jiena nixtieq nara wkoll illi kif semma Vince infirxet laqda sa għandha tentakils kif jgħidu mal-monta kollha. Li nibqgħu għaddejjin aħna li kull raħal u kull wirt li għandna Malta għaw biex il-government għandu sessjoni tiegħu, li nagħtu importanza dak kollu tagħna. U mhux kwistjoni ta' vari daw, u pittura, kwistjoni hija inqamplu nerġgħu mill-ġdid dak li użana li nadduh it-tfal tagħna. Għax ilhom biex huwa diffiċli biex ta' tfal jeddew bil-vari u b'għartalu, grazzi għall-laqda, għax nerġgħu nqaqlu dak li konna nħossu meta konna żgħar. Ma rridx intawwal għax ma rridx noħoħda żmien, però jiena nibqa' nagħti sehem kif dejjem tajt, meta kien għat-television, meta kont għax il-programmi u r-radju fil-dejjem kont nimxi nitkellem, nagħmel nitkellem biex nippromovu dak li bdejtu intom ma sanajlu u baqa' sħiħ tal-lum biex nadduh l-tfal tagħna u l-tfal tat-tfal. Jalla dejjem l-għaqda tibqa' dejjem b'iskopji sbieħ reliġjużi u patriottiċi li minn dejjem jien u ħafna tfal u żejna. Prosi dejjem. Grazzi ħafna. Issa nistieden Monsignor Arċisqof biex jagħmilna kemmtejn, jiftaħ il-wirja u mbagħad ibrilika wkoll. L-għunet nirringrazzjawhom għal din l-istedina, tassew qed neħu gost li għandi din l-okkażjoni għal ħafna raġunijiet. Is-Sur Charles Coleiro qed neħu gost li qed narak għaliex nafek mill-kirba tiegħek imma qatt ma jidher li U fakkartni f'delizzju li kelli ukoll meta kont tifel li fadda solt għalli nixtri xi statwa. U l-istess anki l-kappillan, ġvera, xina nafu il-kappillan, nafu bħala tifel abbati fil-knisja fej kont kappillan jiena sninilu fil-gwarda manġo, ġvera. Ija, u nħu gost anki għal-fatti għal-nita xaw sandu. Għu San Ġorġ faċċatat li, għu mux San Ġorġ ta' għal-għor, San Ġorġ. U nimmaġinaw kollha anke tal-patrun mill-ombra tal-diversi. Skur li hawn San Paolo, nammaġna anke tal-Madonna tal-Carno, kun hawn ħafna ta' Santu insomma. Ejja, ħafna qatt li sir. Jekk ma wsalna L-edja verament tajba dina ħafna raġunijiet.
semmejna li xibħakkarna forsi anke fit-tfulija tagħna. Imma anki għaliex semma punt importanti sur Vince. Tajjeb, għaliex inti semmejt li dawn huma sinjali illi għandluna biex naraw il-realtà, huma sinjali importanti. Għanna bħala bnedmin irridu sinjali. Sinjali biex nuru l-imħabba, rispett, u għalek nużaw kartolini għal-birthdays, għal-miliet, għal-lisa, daw kollha huma sinjali, rigal huwa sinjal, bewsa hija sinjal. Għandna bżonnhom dawn is-sinjali, u għalhekk anki Ġesu Kristu għamel użu minn sinjali, is-sagramenti. Però is-sinjali iridu iresquna lejn ir-realtà. Jekk rigal jew kartolina hija sinjal, imma trid tkun sinjal tar-realtà li hija l-imħabba, rispett. U hekk ukoll anki dawn l-istatwi, dawn il-ġbijat kollha li qegħdin naraw hawnhekk, huma sinjali li għandhom jiġbduna, jresquna lejn Alla. U hemmhekk jiksbu l-iskop kollu tagħhom. U jiena naħu anki din l-okkażjoni biex ninsabu fi żmien tar-Randan, jekk ma ninsewx illi l-qima vera l-qaddisin tkun mhux meta nagħmluhom il-festa li okkażjoni ta' fer, imma l-iktar li nistgħu nuruhom ir-rispett tagħna meta għalina jsiru mudell. Jalla kull statwa li hawn hawnhekk isservina nħarsu lejha bħala mudell ta' kif aħna noġbu lil mulej, kif aħna nimitaw l-eżempju ta' dawn il-qaddisin li huma stess qabilna imxew wara l-mulej. U fl-aħħar nett ħaġa oħra wkoll f'dawn l-istatwi naraw ħaġa oħra. Laqda bejn l-arti u r-reliġjon Kristjana. Ir-reliġjon Kristjana dejjem ippromoviet l-arti. Naraw l-artisti kbar u ġveru, żmien il-Rinaxximent, l-Italja, l-artisti kbar kollha kienu artisti reliġjużi, meta semmi il-Michelangelo. Biex ifakkarna Michelangelo, l-opri kbar li jagħmel, mhux veru, f'Ruma stess fil-Vatikan, Leonardo da Vinci, il-Beato Angelico. Dawn huma artisti kbar illi saru kbar għaliex sabu post fil-Knisja illi dejjem ippromoviet l-arti. U għalhekk l-istess ħin illi qegħdin naraw din il-wirja napprezzaw ukoll il-kontribut tal-Knisja għall-iżvilupp tal-arti. Grazie. Nitolbu, mulej inti trid li permezz ta' xbijat aħna narfu l-mħabba tiegħek, il-ġenerożità tiegħek, l-istedina tiegħek biex aħna permezz ta' dawn l-istess xbijat narfu lilek u nuruk il-gratitudni u r-rispett tagħna. U għat li aħna f'dan iż-żmien għaddiż, ta' żmien ta' grazzja, dan iż-żmien tar-Randan, nitolbuk biex permezz tas-sinjali li bihom trid li aħna nuru l-qima tagħna kompli tressaqna aktar lejk għal dik l-intimità li inti speċjalment fil-kliem tiegħek fl-aħħar ikla tiegħek mal-Apostli fl-aħħar xena inti stedina intimità miegħek li inti ddilja u aħna frej ma' qudinja biex nistgħu nagħtu. Missieru. Sawik, għada ismek, jizat natek, ولد في السماء دفعك وصل اليوم مدينة له أفرنا بريها وما أفرنا وارتيارنا لا تعيش شيء سلسلنا بيرك مليدي الويليا وعمل الكسوة على مكس بشأن نعرف وسيلة
Eberikkom alla lista kollox il-missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Issa nippreżentaw tefkira Monsignor Arċisqof ta' din iż-żjara li għamilna, xi ħaġa li s-sidqu u xi ħaġa l-Patri Michael li hu paċenzja dejjem bejna u